Ramirez Xiberras ingħata merħba sabiħa fl-iskola Santa Katarina f'Pembroke, propju fl-ewwel jum tal-iskola. Ftit momenti qabel ma xiref fuq l-adba tal-iskola, l-iskola kollha kienet ħerqana u lesta biex tagħti sorpriża li ċkejken Ramirez li s-sibt li għadda rebaħ il-Malta Junior Eurovision Song Contest. TVM News tkellem ma' wħud minn sħabu tal-klassi li fissruh bħala ħabib sinċir, tifel ferriħi u umli. Isni minn banda kont ġana flis u kien ħajirbaħ. He's very funny and fun to be with. I think he's a really great friend. Ramirez u ħabib tiegħi mal-iktar Ramirez u vera napprezza bħala ħabib. Meta jirnexxielu jagħmel dawn is-suċċessi, vera nieħdu pjaċir aħna u dejjem nibqgħu niftakruh bħala winner. L-ewwel ġurnata li tajt ma' Ramirez konna meta konna iżgħar meta daħal f'din l-iskola u mill-ewwel sibna dik il-connection ta' friendship u naħseb li ħaqqu rebaħ din il-kompetizzjoni għax aħna bħala ħbieb ukoll support kbir u naħseb li vera ħaqqu rebaħ. Lisa Trujillo Ameskita, waħda mill-allima ta' Ramirez, ukoll tkellmet ma' TVM News dwar l-ewwel darba li ltaqat miegħu. Ġib lapis għal-kuluri fideh u għamil li t-nejnek fuq il-libsa ħaris leħina. Għada da, kamu ħellu. Għalli miss, what am I going to do with this? Għatlu mux tpinġi, nasib iktar ta' mikrofon rida, ma insomma. L-allima Xenja Xwiereb u Kristina Triganza, it-tnejn kienu għarfu t-talent li għandu fil-kant minn età ċkejkna. Darba ħenna l-Christmas Market u bdejna nismaw diska u sibniħ li kienet recorded imma kien u għete kanta live. Kien hemm darba minnhom kien fil-klassi u niftakar qed jagħmel diska u kien bellaħna kollha għandu vuċi ta' barra minna u proset Ramirez. Ftit wara li nata merħba minn sħabu tal-iskola, Ramirez għalinna li ma kienx qed jistenna din is-sorpriża. Zvela magħna wkoll x'ġara ftit wara li rebaħ il-festival. Il-manager tiegħi xejn irbaħ ġiet tiġri għandi b'xara maħarbat u naħseb kisrit li l-cheek bones tiegħi. U l-kap tal-iskola u l-kap tal-operat tal-iskola xi jgħidulna dwar it-talent ta' Ramirez. L-aħħar Christmas fair li kellna, litteralment meta ngħidu n-nies waqfu biex jisimgħu. Viva Malta u Go Ramirez. Ramirez se jirrappreżenta lil Malta fil-Junior Eurovision Song Contest fis-16 ta' Novembru li ġej f'Madrid.